Il-Membru Parlamentari Ewropew Alfred Sant qal li dawk is-saffi tal-popolazzjoni li għandhom dħul baxx huma l-aktar li jbatu mill-problema tal-obeżità u huma l-iktar li jsofru minn mard ikkawżat mill-ħxuna. Huwa kien mistieden jindirizza diskussjoni dwar l-obeżità fl-Ewropa organizzata mill-Assoċjazzjoni Ewropea għall-Istudju tal-Obeżità. Hawn Sant qal li l-obeżità tista' tkun indirizzata permezz ta' politika li tolqot lil gruppi li qegħdin f'saf soċjo-ekonomiku baxx. Alfred Sant kien mistieden għad-diskussjoni wara mistoqsija parlamentari lill-Kummissjoni Ewropea dwar ir-relazzjoni bejn l-obeżità u l-gruppi li qegħdin f'saf soċjo-ekonomiku baxx fl-Unjoni Ewropea. Huwa staqsa lill-Kummissjoni biex tipprovdi lista li turi r-riżultati tanġibbli tal-kisbiet sa issa dwar ir-relazzjoni bejn l-obeżità u n-nies li ġejjin minn problemi soċjo-ekonomiċi, kif ukoll biex turi x'qafas se jkun hemm għal-ġejjieni biex tindirizza din il-kawża partikolari ta' obeżità fl-Unjoni Ewropea. Meta kienet qed tindirizza l-Parlament Ewropew fi Brussell, l-Europarlamentari Miriam Dalli sostniet li biex verament ikun indirizzat it-tibdil fil-klima, il-pajjiżi madwar id-dinja jridu jkunu ambizzjużi u realisti fl-istess ħin. Dalli rimarkat dan wara li fil-Parlament kien hemm min qed jitkellem dwar ambizzjoni u realiżmu daqs li kieku huma kontradittorji għal xulxin. B'referenza għal ftehim li qed jiġi diskuss dwar it-tibdil fil-klima u li għandu jkun finalizzat f'Diċembru f'Pariġi, Dalli qalet li dawn huma komplementari u mhux kontradittorji għal xulxin. Miriam Dalli sostniet li t-tibdil fil-klima huwa problema globali b'implikazzjonijiet serji ħafna u qalet li l-agħar impatt tat-tibdil fil-klima qiegħed jinħass u se jkompli jinħass mill-iktar pajjiżi fqar u vulnerabbli fid-dinja. Il-Membru Parlamentari Ewropew sostniet ukoll li ma taċċettax dikjerazzjonijiet ta' min jipprova jgħid li għandu jkun hemm stennija ta' xi 100 sena oħra biex jitnaqqsu b'mod qawwija l-emissjonijiet li jagħmlu l-ħsara. Ikkonkludiet billi qalet li l-Unjoni Ewropea għandha tibqa' tiġġieled għal ftehim globali li jorbot lil pajjiżi madwar id-dinja biex jimpenjaw ruhom ħalli verament inaqsu l-emissjonijiet li jipproduċu. Intant il-ħamis il-Kumitat tal-Petizzjonijiet tal-Parlament Ewropew approva b'maġġoranza assoluta ir-rapport tal-Europarlamentari Marlene Mizzi dwar is-sitwazzjoni fil-Mediterran u l-ħtieġa għal approċċ ħolistiku Ewropew dwar il-migrazzjoni. Lan u li din l-opinjoni ta' Mizzi tidħol direttament fir-rapport strateġiku tal-Parlament Ewropew dwar il-migrazzjoni u tipprovdi rakkomandazzjonijiet lill-Istati membri u lill-Kummissjoni Ewropea biex tiġi indirizzata l-kriżi tal-migrazzjoni b'mod konkret u effettiv. Marlene Mizzi sostniet li tinsab sodisfatta b'dan ir-riżultat pożittiv, speċjalment meta wieħed jikkunsidra d-diffikultà sabiex jintlaħaq qbil fost l-Istati membri u l-gruppi politiċi differenti fuq din il-kwistjoni partikolari. Mizzi tenniet il-fatt li kien hemm maġġoranza kbira assoluta u l-ebda vot kontra turi r-rieda tal-Kumitat biex iwieġeb għall kriżi tal-migrazzjoni u jistabbilixxi politika Ewropea fuq il-migrazzjoni li tkun effettiva, umanitarja u sikura.